Entitajiet indipendenti u internazzjonali qed juru fiduċja f'pajjiżna, iżda l-uniċi li baqgħu negattivi fil-perspettiva tagħhom huma l-membri fih dan l-Oppożizzjoni. Mhux tal-li hekk tal-li l-firda li teżisti fl-Oppożizzjoni mexxija minn Simon Busuttil kull ma jmur dejjem qed tiżdied, bħalma jixed l-aħħar episodju li fih Simon Busuttil kaxkar lil sħabu l-barra mill-Parlament. Waqt id-diskors tiegħu fiċ-ċentru Laburista tar-Rabat, il-Prim Ministru fisser li mhux biss organizzazzjonijiet finanzjarji indipendenti bħal Moody's u saħansitra t-tieni l-ikbar ekonomija fid-dinja qed juru ottimiżmu u interess f'Malta, iżda permezz ta' miżuri bħal għajnuna lil kumpaniji żgħar, il-poplu jemmen li verament għandu ċans jirnexxi. L-uniċi nies li bidlu l-outlook tagħhom minn negattiv għal aktar negattiv huma Simon Busuttil u l-Oppożizzjoni tiegħu, illi saru negattivi aktar minn qatt qabel. Qed jmorru kontra il-kurrent ta' dak li jħoss verament il-poplu. Joseph Muscat stqar li sal-aħħar ta' din is-sena d-deficit se jinżel taħt 3% skont kif jitolbu miri Ewropej. Fid-dawl li qed jitħejja l-qafas tal-baġit tas-sena d-dieħla, il-Prim Ministru ħabbar li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jkun qed jippubblika l-istudji u r-rapporti li se jkunu qed jintbagħtu lill-Kummissjoni Ewropea. Dan sabiex kulħadd ikun jista' jiflihom bl-aktar mod trasparenti. L-Oppożizzjoni ħajkollha sorpriża għax fil-baġit li ġej ħajkun qed jitwettaq l-ewwel parti mill-programm elettorali li fuqu ġejna. Il-Prim Ministru tkellem dwar id-diversi setturi li jsawru tmexxija għaqlija, fejn tidħol l-edukazzjoni assigura li l-istipendi tal-istudenti mhux se jitmessu. Mill-aspett turistiku faħħar il-fatt li issa l-British Airways reġa' turid fiduċja f'Malta. Semma wkoll is-settur marittimu fejn kontra kull aspettattiva 14 il-konsorzju applikaw għall-iżvilupp tal-Cruise Liner Terminal f'Għawdex. Il-Prim Ministru stqar li l-ħidma ta' kollaborazzjoni ma' pajjiżi barranin hija eċċezzjonali fi żmien daqshekk qasir. Minbarra pjanijiet dwar il-ftuħ ta' ċentru internazzjonali ta' taħriġ fil-qasam tal-ġustizzja, il-Prim Ministru ħabbar li f'Novembru li ġej se jżur Malta mibgħut speċjali tal-Ministeru Russu għall-affarijiet barranin sabiex isiru taħdidiet dwar ir-rabta bejn iż-żewġ pajjiżi. Al kontrarju Emil Simon Busuttil ħadd ma jista' jifhmu lanqas id-deputati nazzjonalisti stess li kellhom joħorġu mill-Parlament. Biex jagħti t-taħwida manja li jagħmel qed jiġbed miegħu qed jerequ u qed jiġbed miegħu lill-Partit Nazzjonalista kollu. Faqallhom ejja nitilqu l-barra u hawn sħabi li kienu fil-Parlament dakinhar. U nafu aħna xrajna bajnejna. Kien hemm uħud mill-membri tal-Oppożizzjoni bdew jgħidulu fejn irid noħorġu. Għaliex qed nagħmlu hekk. U bdew letteralment jiġbduhom jgħidulhom lejja noħorġu is-sala ddeċiedek. Noħorġu. Allura fil-waqt li ħadd ħsibu biex jitlaq il-barra mill-Parlament, aħna ħsiebna biex nitlu għax-xogħol. Qegħdin għax-xogħol kmieni, indumu għax-xogħol tard u ħandumu għax-xogħol sakemm dan il-pajjiż inġibuh Malta aktar ġusta, Malta aktar b'saħħitha. Nirringrazzjakom. Il-Prim Ministru tenna li differenzi bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni hija ċara kristall. Il-poplu żied jgħid kapaċi josserva, janalizza u jasal għal konklużjonijiet tiegħu dwar min verament kapaċi wassal lil pajjiż il-qudiem.